ejja nieħdu l-eżempju ta' Kemuna. L-iżvilupp illi qed jiġi propost mill-privat ġewwa Kemuna. Alla ħares ma jirrenjax il-buon sens hemmhekk, alla ħares l-iżviluppatur ma jagħtix każ ta' dak li qed jgħid il-pubbliku, dak kien il-messaġġ li jinbagħat lill-awtorità tal-ippjanar. Minn hawnhekk nibagħtu wkoll lill-iżviluppatur. Il-pubbliku hemm barra mhuwiex qed jgħid ma jsir żvilupp, hija lukanda illi min jaf kemm fi żmien kienu jmorru Maltin u għawċin jistrieħu fiha, il-pubbliku mhux qed jgħid ma jsir xejn, imma dak li qed jitkellmu n-nies għandu ħafna mill-buon sens li qed jgħidu isma' għaliex għandu jkun hemm footprint ikbar minn dik li hemm illum. Għaliex l-iżvilupp tajjeb kemm se jkun tajjeb jew sabiħ kemm se jkun sabiħ għall-iżviluppatur. Għaliex m'għandux ikun kontenut fuq il-footprint illi hija eżistenti llum. U mhux minnu lid-dinja l-sensittività tal-post għandha bil-prinċipju wkoll bl-applikar tal-buon sens tgħidlek li m'għandux ikun hemm footprint ta' dak l-iżvilupp li huwa ikbar. Bl-istess raġunament, meta ġejna biex nitkellmu fuq Ħondoq, ma kienx xaqli li batna messaġġ b'saħħtu issa jgħid il-pjan lokali u għamel x'għamel il-Partit Nazzjonalista. Illi nibagħtu messaġġ b'saħħtu li Ħondoq għandu jibqa' tan-nies u m'għandux ikun żviluppat. Waqt li qed nitkellmu qegħdin ninawguraw proġett il-Park ta' Benajsa 17,000 metru kwadru ta' art li l-Partit Nazzjonalista rid jagħmel estensjoni tal-Freeport minna li ħdejha rid jagħmel landfill. Aħna tajni allura lin-nies f'park pubbliku fi spazju aħdar u miftuħ dan huwa x'għamilna. Issa, jekk issaqsini dwar il-gżira, ħaniġi għad-domanda tiegħek. Ħaneħu l-ispunt li qed inti ta' Kemuna interessanti, inti qed tgħid isma' l-buon sens u n-nies qed jgħidu isma' jekk inti għandek footprint hekk għalfejn se tkabbar. Però fil-gżira it-traslokazzjoni tal-pompa tal-petrol da se jingħata footprint ikbar milli għandu llum. Fil-gżira minn fejn telqet din kontroversja. Telqet fl-1999. Deċiżjoni li kienet ittieħdet dakinhar illi jrid ikun hemm it-twessiħ ta' triq u li bis-saħħa ta' twessiħ ta' triq il-pompa kellha tiċċaqlaq. Konsistentement tul medda ta' snin, ġifieri minn 1999 il-qudiem, gvernijiet suċċessivi baqgħu jinsistu fuq dak it-twessiħ ta' triq u lil dal-individwu qalulu trid tmexxi l-pompa tiegħek il-fuq. Sussegwentement ukoll kellek deċiżjoni riċenti tal-Qorti tal-Appell preseduta mill-Prim Imħallef illi ħarġet jew konfermat permess tal-iżvilupp fuq il-footprint illi illum huwa eżistenti ġifieri li fuq huwa prospettat illi titmexxa l qudiem din il-pompa. Minkejja dan kollu, minkejja dan il-kwadru tal-fatti, nabgħat messaġġ ċar lill-awtoritajiet tagħna illi jesploraw soluzzjoni alternattiva, nifhem x'inhuma l-prijoritajiet jew nifhem x'inhuma il-concerns ta' min qed jibgħat messaġġ b'saħħtu. Konrad Borġmanxe qiegħed jibgħat messaġġ li huwa konvint mill-kawża tiegħu u għal dak il-messaġġ jiena nammiraħ li huwa konvint fuq il-kawża tiegħu. Għandek mill-banda l-oħra drittijiet illi għandu s-sit, nemmen illi impoġġu madwar mejda bl-eżerċizzju tal-rida tajba u tal-buon sens, nemmen illi l-interessi forsi konfliġġenti wieħed jista' jikkombaċċju. Il-pompa tiġi rilokata x'imkien ieħor? Le, mhux qed nagħti ma nistax minix f'qagħda illi ngħid x'għandu jsir. Qed ngħid illi wieħed qiegħed bħalissa u bad dan il-messaġġ u nafu kolli li kien hemm diskussjonijiet preliminari illi jiġu esplorati soluzzjonijiet alternattivi idealment biex nippruvaw naslu idealment jiena nemmen illi m'hemm xejn isbaħ mill-kompromess.